L-istoria tiegħi toħodni fi żmenijiet bekrin, meta jien kont għadni nattendi l-iskola tal-catering. X'kellek xahar, għandek nikkalkula fuq. Dak iż-żmien kienu jgħidu l-rum. Fakkarinna. Kienu frentek. Saġa minn hawn nixtieq inwassal il-messaġġ lill-fans tiegħi. Tista' please issib minna nitratta l-rum. Naħseb għandi. Ejja l-uffiċċju, jellem xi wieħed l-uffiċċju. Għandi għandi, x'imkien għandi, issa nsibulkom. Għod kif tista' jkun li rajtu intu ma rajtu xi. Lo ħaġa ma kienx. Lo ħaġa nerġa' nixtieq nitkellem mal-fans tiegħi għax għandi l-ċirku tiegħi taħsbuni li qed innaqqas imma fil-verità għandi ċirku ta' fans kbar. Tajjeb, illi jiena inqaxxa xari Bażla mhux għax waqatli tajjeb. Jidersan. Anka jien, anka jien, jaqas daħalli jien. Konti għad fil... Fejt n-nodkom. Ti r-roqa da għara t-inkwetani ti għad. Ma dik imma jena x-peres li nisna. Bażla, bażla. Dik ma jafx bijab, ma x-meraħi. Lele, peres li għazla, peres li nisrani. Jena nimxi fuq il-passi ta' San Franġisk. U ta' San Franġisk għandu di. Mela, s-ibdej Arwin għaxxol. Arwin bit-tog, bil-ċoqqa. Kienu iż-żmenijiet tal-ITS. Ħafjemijiet. Kienu iż-żmenijiet tal-ITS u l-ITS inti apparti li t-istudja, t-tmur tagħmel daqsxejn sigħat hands-on f'postijiet differenti. U dak iż-żmien kont qed nagħmel placement il-Korintja, kienet għadha tiftaħ, il-San George. Biex namel rikax, ma nanċu riklam ta' jieb li ġej, ma. U kena molta sijat li ridna namlu jem. U da, tefawni ma' l-pool, ta' jieb, pool boy, ħana ta' bambin. U kont niddeja, kont niddeja. U kont nara li ma jkunx hemm, ġifieri il-manager kien jidħol eżempju f'xi 11 u nofs. U kont naqbad it-triq. Raġġo kien. L-ewwel mhux waħdi. Konna nkunu jiena u xi tliet oħra mill-istess skola, konna nkunu overstaffed, tajjeb. U qatt ma għamilta f'ħajti għax ma tantx hemm persuna li niskarta. Imma konsept da toilet, tajjeb, u toilet taf kif ikol iżu biċċiet tal-ħitan hekk ġien il-barra. U kont immur nintefa hemm, għamiltlu seġġu, kien għaddell, tajjeb kien u kont nagħmel bejla xra. U sija ta' għallu. Il-ħanina ġifieri. Niskartuha. Kollha sħiħa. Imma żgħira, x'inti qed xi affarijiet. Eh. L-ewwel darba li għamilta. Imma jekk. L-ewwel darba mbagħad qed nirrepet. Kważi jisek għaraz. Għandek taħdem. Aħna konna nispiċċaw skola Ġunju Lulju, għaw issu se għal-Lulju għattajtu hekk. U ħsibt li ħadd ma jaf biha dil-biċċa xogħol. U mbagħad inti tiġi għall-assessment u jagħmlu lek il-dana. U eżempju ta' tnejn ġiex nisa kien hemm miegħi, dawk tom 80, 90 u jiena kani 50. U għatlu għaliex, u qed noqgħod konti, għatlu għaliex, għax dawk nisa, għax dawk nisa tagħmilli hekk. Ġiele ta' dritt. Mhux għalhekk. U jipprinti għal karta. Jien bil-qelb is-sittu qabadni bil-kamera vera. Ma xox, ma xox biex ma ngħidx il-kelma bil-p. Anzi, tak, 50. U minn dak in-nar ma skartajċ iktar. Tallim, tallim.